BirdLife Malta llum ġejna l-kwartieri ġenerali tal-Pulizija biex inħallu ittra b'rikjesta għal protezzjoni lill-Kummissarju Gaffan. BirdLife Malta tul iż-żminijiet tagħha affaċċajna mumenti fejn konna ppruvat li niġu intimitati. Rajna wkoll vjolenza anke fiżika u anke vandaliżmu fir-riservi naturali tagħna, fil-proprjetà tagħna, fil-karozzi ta' ħafna mill-membri tagħna, anke dawk li jistudjaw l-asafar, inkluż anke t-tajers tal-karozza tiegħi pereżempju. Però da qatt ma dejjaqna fis-sens illi dejjem komplejna naħdmu, però ma jfissirx li għandna naċċettawh. Illum il-ġurnata qed naraw skema ta' posts fuq is-social media anke mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti illi lan tagħhom huwa dubjuż. Fejn jużaw ir-ritratti tagħna personali, jużaw anke l-logos tagħna u wara li jsir dan il-post ikun hemm baraġġ ta' insulti u teddid. Naturalment kull teddida u insult li jkun hemm li nħossu li jista' jiġi rrapportat lill-Pulizija aħna dan nagħmluh u ħanamluh u kellna każijiet fejn ittellgħu l-qorti u weħlu penali, imma ma jfissirx illi allura nistgħu naċċettaw. Aħna nippretendu ħafna aħjar mill-Federazzjoni illi tgħid illi maturat tul iż-żmien, aħna għadna naraw l-istess problemi, għadna naraw l-istess attitudni anke jekk jinbidlu l-uċuħ. Ta' min inżid li waqt li aħna qed niġu ttekketjati bħala estremisti, aħna bħala organizzazzjoni ma nużawx is-center biex inwasslu l-messaġġ tagħna, imma qed nużaw biss l-istrumenti demokratiċi kollha tal-pajjiż. Fosthom jeżistu l-qrati. Il-proċess kollu tal-qrati li aħna nużaw huwa parti mid-demokrazija ta' pajjiżna u li jekk aħna nużawha m'aħniex estremisti iżda qed nużaw biss l-istrumenti demokratiċi b'mod paċifiku totali, b'mod paċifiku. Ta' minn ngħid ukoll nżid illi aħna bħala soċjetà dejjem bħala organizzazzjoni qatt ma nużaw metodoloġiji li huma li jittimbraw individwi personali, jittimbraw l-individwu. U dan l-attakk li qed isir fuq il-volontira, fuq l-impjegati, fuq il-ħaddiema tal-BirdLife huwa inaċċettabbli. Rajna kif qal Mark Sow fil-passat intimidazzjoni li waslet ukoll b'mod negattiv. U aħna għalhekk qed nitolbu lill-Kummissarju tal-Pulizija, qed nitolbu wkoll li nitlob il-Gvern jiftaħ ħalq u jgħid illi din l-intimidazzjoni f'ambitu ta' pajjiż demokratiku fejn aħna qed neżerċitaw id-demokrazija fi-żbuħija tagħha mhijiex aċċettabbli. L-ideat, id-diversità tal-ideat, id-dimenti li huma dejjem fil-livell tad-demokrazija, dimenti li m'hemmx vjolenza li aħna ma naqblux magħha huma parti mis-sistema. Huma parti mid-demokrazija. Jien għalhekk qed inżomm b'mod responsabbli l-individwi dak illi huwa l-counterpart tiegħi fl-qdiet l-oħra, illi jekk minħabba l-kliem eseġerat, il-kliem li qed jirrawwem qed jisaħħan l-irjus iwassal biex volontira, biex nies fil-BirdLife, biex individwi li jimxu fil-kampanja, għaliex ma ninsewx l-individwi li jmorru fil-kampanja waqt ir-rebija, jispiċċaw medda jew jiġri xi ħaġa, jrid jassumi r-responsabilità, jridu jassumu l-FKNK responsabilità tagħhom fuq dan l-aġir.